Il-Kunsill Lokali ta' Ħlaraw, immexxi mis-Sindku Laburista Mara Jameli, iddeċida f'laqgħa urġenti l-ħamis li jibda jħallas l-ispiża ta' 20,200 euro lill-organizzaturi tal-avveniment Pjazza The Box li sar fl-2024. L-attività fil-Pjazza tar-Raħal, organizzata minn jedda mill-eks Sindku Nazzjonalista Helen Gawci mingħajr ma kellha il-budget allokat, għajmet kontroversja sħiħa wara li l-organizzaturi baqgħu ma tħallsux tal-ispejjeż u mill-aħħar jiem bdew jfittxu lill-Kunsill bil-proċeduri legali. Dan il-każ kien iċċirasa fuq il-kejk tat-taħwit u l-abbużi finanzjarji li kienu qed iseħħu taħt il-Kunsill Nazzjonalista immexxi minn Helen Gawci li fissru djun ta' eluf kbar ta' euro u waslu biex tiġi sfuduċjata mill-kariga f'vot li ttieħed fl-14 ta' Mejju li għadda. Flaqa imsejħa b'urġenza mis-Sindku Mara Jameli il-ħamis fil-għaxija fejn ironikament l-eks Sindku Helen Gawci qalet li ma setax tattendi, il-Kunsill ġie ppreżentat b'email mill-Ministru responsabbli mill-Gvern Lokali dwar il-permess għal self temporanju biex jitħallas id-dejn mal-organizzaturi tal-attività. Dan wara l-Kunsill ħal pariri legali dwar l-aħħar deċiżjoni biex jiġu evitati aktar passi legali u iżjed problemi finanzjarji fuq dawk diġà eżistenti li ħolqot l-eks Sindku Nazzjonalista. Is-Sindku attwali Mara Jameli informat li l-Kunsill ukoll għaddej b'diskussjoni biex dawn l-ispejjeż jiġu rkuprati minn min hu responsabbli b'indikazzjoni għall-istess Gawci u mhux esklus li jittieħdu passi legali fin-nuqqas ta' ftehim volontarju. We recover il-ħlasijiet li qed ħankunu qegħdin naħtu lura lill-Gvern ċentrali. Għaliex nagħmlu ċara l-Gvern ċentrali kellu qed jassisti wkoll minħabba l-fatt li għandna proċedura legali tal-166 għaddejja biex wieħed jifhem dan ukoll. Jew u nifqu hemm u jitħallasu pari paċu jew inkella ikollna ovvjament ċerta nħallsu imma kif ħadna vot l-aħħar darba tinżamm responsabbli l-persuna li ma mxiet skont il-proċedura. Dan anke jekk l-eks Sindku Nazzjonalista f'intervista fuq il-podcast ta' Riki Karwana iżjed minn 3 xhur ilu kienet qalet li kienet se tieħu ħsieb li tħallas dan il-kont ta' aktar minn 20,000 euro. Wara li kienet sfiduċjata fil-Kunsill, Gawci kkonfermat id-dubji kollha fuq il-naqas ta' trasparenza li bija kienet tmexxi, filwaqt li provat b'xi mod tiġġustifika t-taħwit tagħha stess. Dik tħalt responsabbli jien għalija, mhuwiex il-Kunsill. Jien tħalt responsabbli għalija. Il-Kunsill laqgħet ħareġ 1 cent u qassa joħroġ 1 cent. Minkejja dan, wara dan iż-żmien kollu, Gawci xorta baqgħet ma solvit xejn il-problemi kbar li ħolqot.